Nikkalkula xi 15-il sen ilu kont għaddej minn perjodu ikra ħafna, nsejħla kriżi, u hija Joe meta sar jaf b'dan għaraf jagħtini dak iż-żmien kasett li fin kien fih testimonjanza ta' raġel Kristjan li fit-testimonjanza tiegħu dejjem saħaq inkollu repetutament God is right, God is good. U dik it-testimonjanza qawwija ma kellix għalfejn immur lant psikologu qasant psikjatra il għaliex il-meditazzjoni tiegħi li jiena għraft nirrifletti fuq it-tieba tal-Alla kienet propjament il-kura il-ħaġa li jiena kelli bżonn li mhux biss nismagħha ma wkoll nitgħawwem fiha. Alla huwa tajjeb. Mis-salm qrajna tajjeb il-mulej ma' kulħadd u l-ħniniet ħelwin tiegħu huma fuq l-emejjel kollha tiegħu. Fuq it-tieba tal-Alla se nitkellmu. Forsi suġġett tant klixé ma naħsibx. Qatt waqafna u riflettejna fuq kemm Alla huwa tajjeb. Tajjeb miegħi, miegħek u ma' kulħadd. It-tieba tal-Alla hija ċelebrata fl-Iskrittura. Meta ngħidu Alla huwa tajjeb magħna ma jfissirx li bil-fors irid jagħtina dik il-kuntentizza skont kif nifhem jien li għandi nkun kuntent. Wieħed jista' jkun persegwitat, marit ukoll għaddej mill-wied ta' dan il-mewt u xorta waħda jafferma li Alla huwa tajjeb miegħu. Huwa tajjeb miegħu. Alla huwa kompletament tajjeb fih innifsu b'ebda mod għalkemm forsi kultant jgħaddulna dak il-ħsibijiet indenji li aħna ħajdu hekk inwaħħlu f'Alla għal ċerta affarijiet li nkunu għaddejjin minnhom. B'ebda mod ma nistgħu nippuntaw subajna lejn Alla u nixluh b'xi ħaġa li hija barra mill-loka fil-karattru sabiħ tiegħu. Speċjalment fis-salmi naraw kif nies illi kienu jafu jaduraw il-Alla u kienu jafuh personalment il-Alla meta tkellmu dwaru u xandruh pereżempju jgħidu li kienu l-bnedmin ifaħru l-mulej għat-tieba tiegħu u għall-emejjel tal-għaġeb tiegħu mawliet il-bnedmin. Il-vista ta' nies kienet illi iħarsu madwarhom u iva kull ma jaraw kull jum u prova konkreta ta' tieba ta' Alla lejn l-umanità. Salm ieħor infatti naqraw il-mulej iwetta il-għan tiegħu għalija it-tieba tiegħek u mulej tibqa' għal dejjem. La tinsiex emejjel idejk. Mhux biss hija għall-umanità kollha ġenerali imma wkoll hawnhekk b'mod personali. It-tieba tiegħek u mulej tibqa' għal dejjem. Il-mulej wettaq l-għan tiegħu għalija. Alla huwa tant twajjeb illi jafni bismi, ismi huwa mnaqqax fuq il-para ta' jdejh, u allura ma jistax ikun illi b'xi mod jew ieħor jiena inħares b'dubju lejn Alla. Le, Alla huwa dejjem tajjeb fih innifsu minn eternità sa eternità u għal-awtur ta' kull tajjeb illi naraw. U għalhekk Alla jitratta magħna il-ħlejja tiegħu b'mod rija u b'idejh miftuħa, b'ġenerożità tal-għaġeb. U għalhekk jiena nistedinkom dalgħodu biex nirriflettu dal-affarijiet. Kwalunkwe ħaġa li għandi jew ingawdi u nista' nagħmel lista ma tispiċċa qatt. Ja kollha mertu tat-tieba ta' Alla lejna. F'salm ieħor naqraw għax int Sidi twajjeb u lest biex taħfer. U kollok tieba għal dawk li jsejħulek. Issa b'mod partikolari aktar u aktar Alla huwa twajjeb lejn dawk li jduru lejh. Bl-indiema, brida tajba biex jaqduh, inti twajjeb u lest biex taħfer. Waħda mill-provi mill-aktar sbieħ kif inhu twajjeb Alla magħna, Alla huwa twajjeb magħna illi meta konna għadna bidinbejn Kristu mitalina, meta konna għadna bla saħħa, meta konna għadna dewwa tiegħu blo preħżina tagħna, Alla wera r-rieda tajba tiegħu dik li nsejħulha il-benevolenza
għandu rieda tajba tajjeb billi iva tagħna l-aħjar u l-aqwa u l-iprem illi għandu lill-istess ibnu Ġesu. Ma frankajilux imma taħ għalina il-koll prova magnifiċenti tat-tjieba tal-Alla lejna. U allura Alla benevolenti imma wkoll benefiċjenti. Jagħmel it-tajjeb konkretament. Inħarsu l-istorja, inħarsu l-ħajja personali tagħna, inħarsu madwarna Alla huwa tajjeb huwa dispost li jkun ħanin, kordjali, benevolenti, mimli rieda tajba u jagħmel il-ġid il-ħaddieħor. Kwalunkwe ġid li jiena ngawdi sew jekk huwa l-ikel, jew l-ilbies, jew il-ken tad-dar, jew kwalunkwe ħaġa oħra hija prova inkonfutabbli Alla tajjeli skont it-tieba tiegħu. Ma jekk forsi xi ħadd li ma jemminx f'Alla u jgħidli ma kif taf li hu Alla. Sempliċement għax ħdimt għalija jiena bil-ħila tiegħi li għandi l-flus u għandi r-riżorsi u għandi l-korazza u għandi kollox. Alla huwa l-awtur ta' kull tjieba il għaliex qegħdin ngħixu f'dinja illi jekk tirraġuna b'qar ftit hija dinja illi hija l-ambjent magħmula apposta biex il-bnedmin jgħixu fih. Ħu l-atmosfera tagħna li kieku mhux qiegħda bilanċjata perfettament kif suppost kieku ma ngħixux. Kieku d-dinja tagħna hija tikka aktar il-bogħod iddur max-xemx imma tikka aktar il-bogħod lanqas ngħixu. Kieku m'hemmx l-ibħra bil-kurrenti tagħhom u l-qamar li jagħmel it-tajż u hekk ma ngħixux. Ma bil-fors illi dan huwa l-emil ta' Alla favur tagħna. Favur tagħna. U allura hija assurdità illi tgħidli kif taf li hemm it-tieba tiegħu hija mifruxa mal-ħolqien kollu tiegħu. U allura tkun vera għami meta ma tarafx it-tieba tal-Alla f'dawn il-ħwejjeġ kollha. L-istess ktieb tas-Salmi. Salm 25 darba, vers 8 jgħidilna tajjeb u sewwa l-mulej. Għalhekk jgħallem it-triq tiegħu lill-midinbin. Ġifieri hawnhekk issa mhux biss li Alla huwa tajjeb fil-li jagħtina l-ħobs u l-ilbies u Ġesu għalilna ma tkomx għalfejn tħabbru raskom, ma tkomx tinkwetaw, tkunu ansjużi, għax Alla missierkom jaf li għandkom bżonn dal-ħwejjeġ kollha. U mhux biss jaf, imma li attwalment. Bħalma jillibbes il-ġilju tar-raba. Hekk ukoll illibbes lilkom. Il-problema hi li aħna nies ta' fidi ċkejkna. Għadna maħniex miftuħin biex narfu kemm ta' bilħaq it-tieba tal-Alla hija tant evidenti li kważi ma ninnotawiex. Tieba tal-Alla aħna bħal maħuta tgħix fl-ilma ngħixu fit-tieba tal-Alla u minħabba it-tieba tal-Alla. Imma mhux biss għall-ġisem, għar-ruħ ukoll. Hawnhekk jgħidilna li la darba Alla huwa tajjeb jgħallem it-triq tiegħu lill-midinbin. Salm ieħor jgħidilna illi il-ħaq tiegħek u bħal muntanja ta' Alla, il-ġudizzji tiegħek bħala biss kbir. Mulej intejn il-bnedmin u l-bejjem. Kemm hija għażiża t-tieba tiegħek u Alla. Għax urid il-bnedmin iqiegħdu t-tama tagħhom taħt id-dell ta' ġwenħajk. Sidana hawnhekk qiegħed japprezza u qiegħed jifraħ fit-tieba tal-Alla lejna il-bnedmin. Messaġġ li wkoll naħseb jien huwa pertinenti ħafna li aħna ngħadduh lin-nies ta' madwarna li forsi għadhom m'għandhom ebda interess li jaqraw l-Iskrittura, m'għandhom ebda interess li jisimgħu l-Vanġelu. Għall-inqas ma demm nippuntawlhom illi Alla illi istabbilixxa l-istaġuni jagħtina l-frott fi żmienu, jagħtina l-ikel bnin, jimla qlubna bl-ikel u l-ferħ. Tafu qed nikkwota mill-Atti 14 vera. L-istess diskors tal-Apostlu Pawlu meta tkellem ma' nies pagani illi ma kellhom ebda idea ta' Alla. Hemmhekk illi l-bniedem jibda jirrealizza
meta jara fil-li qed jirċievi minn Alla u mhux jirrikonoxxih l-Alla. Mhux qed jistqar illi dan li għandi huwa propjament għotjiet b'xejn minn Alla. Salm 136 li prattikament huwa għanja fejn hemm ir-ritornell frażi ripetuta wara kull sentenza għax it-tieba tiegħek tibqa' għal dejjem. Salm fantastiku sabiħ. Forsi aħna bil-Malti forsi nseħħlu kurunella jew litanija, seħlu li trid. Huwa ċelebrazzjoni, l-awtur għaraf illi isemmi ħaġa u jgħid għax it-tieba tiegħek tibqa' għal dejjem. Jispiċċa biex illi inti titma' lil kull maħluq għax it-tieba tiegħek tibqa' għal dejjem. Roddu ħaj lil tasam għax it-tieba tiegħek tibqa' għal dejjem. Don irid isammara fil-kuxjenza tagħna. Illi Alla mhux biss huwa twajjeb, mhux biss għal ftit, imma għal dejjem. Għal dejjem. Tieba ta' Alla. Ħanarġa' ngħid illi mhux biss għal affarijiet li forsi aħna nożżuhom bħala importanti ħafna u ċoħ li ngħixu ħajja komda, ħajja mingħajr mart forsi li huma wkoll għotjiet minn Alla. Però kemm huwa aktar avvanz il quddiem meta narfu illi t-tieba ta' Alla jurjilna meta jqarribna lejh. Meta mhux biss nirċievu l-għotjiet minn għandu imma ta' bilħaq nżommuh bħala Alla tagħna. Nistqarruh bħala il-summum bonum tagħna, it-tieba kollha tagħna. Mosè fl-Esodu 33 Mosè qallu lil Alla nitolbok urini l-glorja tiegħek. Talba ta' maturità mill-laqwa vera, meta aħna nkunu nixtiequ li Alla urina il-karattru veru tiegħu, urini minn ta' bilħaq int. Urini l-glorja tiegħek. U l-mulej wieġbu. Jiena ngħaddi it-tajjeb tiegħi kollu minn quddiemek. Impressjonanti kif l-ewwel ħaġa li Alla jsemmi. U jsemmi affarijiet oħra. Ma għallu ħanagħmel esibizzjoni, ħanagħmel wirja tat-tjieba kollha tiegħi minn quddiemek. U nsejjaħ isem il-mulej quddiemek u nħenna minn inħenn u nitħassar minn nitħassar. Bissa kif meta Alla sema dit-talba, Alla onora billi l-Mosè fehmu biex japprezza aħjar it-tieba tiegħu. Il-mulej għadda minn qudiemu u għajt il-mulej Alla li jgħaderu jħenn, idhum biex jgħada kbir fit-tieba u s-sewwa. Propjament dak li kelli bżonn nisma' jiena meta kont għaddej mill-wiet ta' dell il-mewt, meta kont għaddej minn perjodu ikra ħafna. Il-mulej huwa kbir fit-tieba u fis-sewwa tiegħu. Jerfa' tieba sal-1000 nisem, jaħfer il-ħażen il-ħtija u d-dnub, kollha evidenza ta' tieba tiegħu, imma ma jħallix lil ħatja mhux ikkastigati. U di forsi żarżar daqsxejn, tisma' tistona daqsxejn, illi fil-li qiegħed jgħid li Alla jgħader, Alla jħenn, Alla jaħfer. Fid-daqqa u l-ħin jgħid imma ma jħallix lil ħatja mhux ikkastigati. Iżur il-ħażen tal-missieriet fl-uliet u fl-uliet u li tsattira tu r-raba' nisel. Kif jista' jkun? Aħseb ftit fuqha. Dik ukoll hija evidenza tat-tieba ta' Alla li jiġġudika id-dnub u allura lil midneb impenitenti. Dik ukoll hija evidenza tat-tieba ta' Alla. Tgħidli kif jista' jkun? Ara, li kieku mhux hekk, li kieku mhux hekk. Li kieku Alla huwa kapriċċjuż illi jara għajnej ħad-dnub u ħallih isir mingħajr ma jkun hemm kastik għalih. Kif nibdew nirraġunaw aħna? Li tagħti karità u li tisraq huma xorta waħda, vera? Għax tintilef kull moralità, tintilef kull etika. Illi inti tajt il-verità jew tajt gidba ma tagħmilx differenza. Huwa tajjeb illi Alla jikkastiga id-dnub. Altrimenti l-univers isir assurd. Id-dinja tagħna issir bla sens. Anke Alla bħala l-imħallef ġust u li ma jixtarax
tagħna l-bnedmin hija wkoll prova tat-tjieba kbira tiegħu lejna. Għaliex huwa s-sewwa li bnina, il-ħażen jeqridna, il-ħażen huwa l-valenu tar-ruħ. Nerġgħu nduru lura lejn is-Salmi. Salm 143 vers 11. Għatini l-ħajja u mulej f'ġismek. Minħabba il-ġustizzja tiegħek oħroġ li l-ruħi mill-lawġ. U fit-tjieba tiegħek xejjen lill-ledewwa tiegħi u weqqret il-daw kollha li niktu lir-ruħi għax jien il-qaddej tiegħek. Huwa l-istess raġunament vera? U hija David fem x'irid jgħid. Meta qal il-Musa qallu inħenna l-minħen, naħfer il-ħtija, imma ma ħallix lil minuħati minna ma jkun ikkastigat. David fema dik. U fit-talba tiegħu inkorpora billi qallu illa fit-tjieba tiegħek xejjen lill-ledewwa tiegħi. Min huma l-ledewwa tiegħi? Huma l-ledewwa kull min huwa għadu ta' Alla huwa l-għadu tiegħi. Għaliex għax jiena Alla poġġija fi qalbi u tagħni l-ispirtu ta' dusija tiegħu fija biex inħobbek li jħobbu u nobbod dak li jobod hu. U allura iva narġa' ngħid il-ġudizzju ta' Alla, huwa tajjeb, huwa floku u forsi wkoll tissorprendina jekk naqraw fl-Apokalissi. Meta Alla jiġġudika d-dinja bil-ġustizzja. L-anġli tiegħu u l-qadisin tiegħu jifirru fis-smawiet. It-tjieba hija biss ta' Alla. Alla huwa l-fonti, is-sors, l-għajn ta' kull tjieba. Meta wieħed żagħżugħ resaq fuq Sidna Ġesu qallu ma'allem tajjeb x'għandi nagħmel biex netraħ ta' dejjem. Ġesu rrid jgħalmu xi ħaġa importanti hemmhekk. Allura fejn issejħ li tajjeb, hemm wieħed li hu tajjeb, li huwa Alla. Li huwa Alla. Ġifieri, ħafna drabi nqabdu bl-idea tat-tjieba li hija fjakka wisq. L-idea kif jiena nara tjieba, u forsi nħaseb jiena diġà fimtu, meta għattilkom li l-ġudizzju tal-Alla wkoll evidenza tat-tjieba tiegħu. Meta aħna narfu illi l-idea tiegħi ta' tjieba hija ma tlaħħaqx ma l-idea ta' Alla x'inhu tajjeb u kif jintwera tajjeb. Għalhekk Ġesu hemmhekk kellu bżonn iċanfu dak li żagħżugħ, qallu għalfejn isseħħ li tajjeb, wieħed biss li tajjeb. Ġifieri narfu illi Alla huwa l-awtur u kull tjieba li madwarna hija r-riżultat tal-ħidma provvidenzjali tiegħu jew tal-ħidma tal-grazzja tiegħu fostna. Alla huwa t-tajjeb ewlieni huwa s-sustanza, is-somma ta' kull tjieba u allura ta' kull feliċità. Trid tkun kuntent? Il-Bibja tagħlem dal-prinċipju fondamentali. Trid tkun kuntent? Trid tkun ferħan? Kun tajjeb. M'għandekx għalfejn tmur għand psikolog biex ifehmwilek din. Din hija bażika il-barka hija tan-nies li huma foqra fl-ispirtu, li huma mansweti, li huma puri fil-qalb tagħhom, dawn mat-tip ta' nies. Persuna tajba hija persuna imbirka, f'kelma oħra, persuna ħinja. Persuna li tħares li Alla bħala l-uniku tajjeb tagħha. U allura jekk hija nieqsa jew fl-abbundanza, jekk hija marida jew b'saħħitha, taraf xorta waħda. Issib lena kollu tagħha falla l-imbierek. Salm 73 jgħidilna min għandi fis-sema ħliefek u m'hemm ħadd fl-art li nixtiequ ħliefek. M'hemm ħadd u xejn fl-art li rrid naqbad miegħu bħalli kieku dan huwa ħajti le. Alla waħdu. Huwa il-raġuni għala jiena għandi nkun imbierek. Falla m'hemm xejn ħlief tajjeb.
kemm nisimgħu kritika kontra Alla, kritika kontra kelmtu, il-bniedem jazzarda, b'tostaġ, b'iksuħat, b'arroganza, b'ikburija, isib min għalih l-iżbalji fil-kelma imqazza Alla. Meta Alla Ġwanni jgħidilna Alla u dawl u fih m'hemm ebda tlam. Ma din għal darbohra prova li maħniex narfu mnejn qegħdin nirċivuha din it-tjieba mingħand Alla waħdu. Ġagbu jagħmililna ċara kważi fil-bidu tal-ittra tiegħu fejn jgħidilna illi ħadd m'għandu jgħid meta jkun mġarrab jiena mġarrab minn Alla. Ġifieri fi kwalunkwe ħaġa illi qed isservi ta' deni jew ta' ħażen fil-ħajja tiegħek, ma tistax tipponta li Alla u tgħidlu hu tija, hu għandu t-tort tas-sitwazzjoni li nsab fiha jiena. Ħadd m'għandu jgħid meta jkun imġarrab jiena mġarrab minn Alla, għax Alla ma jistax ikun imġarrab mill-ħażen. Il-ħażen ma jħajrux illa Alla, anzi jistmerru, jobodu, jikkastigah. Ġifieri kwalunkwe meta tgħaddilna dik il-liġken idea illi Alla huwa l-awtur tal-ħażen dik hija dgħawa mill-ikbar. Alla huwa tajjeb. U jagħti għotjiet tajba. L-istess Apostlu Ġagbu ftit aktar tard jgħid kull għotja tajba u kull għotja perfetta ġejja mill-għoli. Minant il-missier tad-dwal li fih m'hemm ebda tibdil u lanqas dell ta' dawran. Minn fejn nirċievi l-għotjiet tiegħi, kull ma għandi, kull ma jien, Alla jagħtihuli. Il-donatur ta' ħwejjeġ tajba. Ġesu ikkonvinċina dwar dan meta jgħidilna li intom nies ħżiena tafu tagħtu għotjiet tajba lil uljiedkom. Tixtrulhom it-toys, tixtrulhom l-ikel, l-ilbies u tal-affarijiet kollha. U tagħmluha volja aħna midinbin, nagħmluha. Kemm aktar missierkom ta' smewiet jagħti għotjiet tajba l dawk li jitolbuh. U argument mill-żgħir għall-kbir. Alla huwa d-donatur ta' kull ħaġa tajba, għaliex huwa infinitament tajjeb. U din hija l-problema tagħna. Il-tjieba tagħna hija tant għolja u infinita li kultant il-vista tagħna ma tlaħħax. Mhux kultant ma tlaħħax. Sempliċi daqshekk, ma tlaħħax. Pawlu ma tiddiskuta veritajiet profondi, kbar, dwar predestinazzjoni li Alla jażel il-xuħud, ma jażilx l-oħrajn. Illi ovvjament matul diskussjoni tiegħu iwieġeb ħafna mistoqsijiet ta' kritika li kien jaf li l-bniedem li ħajsimgħu ħajqanqal dawn il-protesti. Fl-aħħar jispiċċa biex jgħid, kobor bla tarf tal-għana, tat-tarif u tal-erf tal-Alla. Min jista' jlaħħaq maħsibietu? Jew min qatt taħ parir, jew min qatt taħ biex jerġa' jċievi lura għax minnu bih u għalih u mal-ħwejjeġ kollha. Alla huwa ir-raġuni komprensiva il-għala neżistu u l-għala qegħdin fuq din l-art. U rridu allura naffermaw illi l-imħuħ ċkejknin tagħna mhumiex kapaċi ilaħqu jew jikkomprendu t-tjieba kbira tiegħu lejna. Mistoqsijiet ħajkun hemm. U jew nsaqsuh il-Alla jew nfittxu fl-Iskrittura biex u jgħallimna, diġà rajniha li hu jgħallem it-triq tiegħu lill-midinbin. Però ħaj ma jkun qatt illi nżommu jew naħmlu fil-moħħ tagħna ħsieb negattiv dwar Alla. Ċertament iva, se jkun hemm nies li ħajkunu mitlufin fl-infern għall-eternità. Ċertament hawn il-faqar fid-dinja. ċertament hawn nies li qegħdin imutu bil-ġuħ bħalissa. Litteralment qegħdin imutu bil-ġuħ. Hemm mistoqsijiet u hemm ukoll sa ċertu punt tweġibiet għalihom fl-Iskrittura. Però
f'dawn l-investigazzjoni tagħna ejjew ma nitfixklux u naqgħu fit-trappola u ngħidu li Alla mhux tajjeb. Għax allura nkunu qegħdin ingidbu xi ħaġa li hija tant ovvja, tant evidenti, tant affermata fl-Iskrittura imqazza. It-tieba tal-Alla, Alla huwa tant tajjeb li jikkomunika iva t-tieba tiegħu, jikkomunika, jgħaddilna u appuntu għalhekk u Alla tajjeb. Salm 119 naqraw int twajjeb u tagħmel il-ġid, għallimni l-istatuti tiegħek. Int tajjeb. Affermazzjoni sempliċi, affermazzjoni raġunejtba sublimi. Hija l-pedament tal-fidi kollha tagħna. Alla jaġixxi skont tjubitu. L-istess Salm 33 vers 5. U Alla jħobb il-ħaq u s-sewwa, l-art kollha hija mimlija bit-tieba tal-mulej. Mimlija. Tajli kif jista' jkun? Forsi għax m'għandx narawha. Forsi għax m'għandix nifhmu kif. Imma kif ħarsu madwarna ħafna kruwa, ħafna inġustizzji u gwerer u affarijiet li kaxkxuna. L-anġli tal-Alla meta jħarsu lejn id-dinja tagħna jgħidu qaddis, qaddis, qaddis u għall-Mulera tal-Eżerċit is-smewtu l-art huma mimlija bil-glorja tiegħu. Jiena ngħid għandna problema fil-vista tagħna. Għandna problema fil-fema tagħna, l-qalb tagħna illi forsi mhijiex riċettiva. Mhijiex Alla qed jikkomunika tjubitu u forsi aħna marsusin wisq fina nfusna biex niftħu l-nfusna għal għat-tieba tiegħu. Alla ċertament ridna li nkunu nixbħuh f'dan il-vertu eċċellenti tat-tieba, bażika għal kull ħaġa oħra, bażika. Ridna nixbħuh, ridna nkunu benevolenti bħalu, tajbin bħalu. Għalhekk mela billi għandna l-opportunità jgħidilna l-Apostolu Pawlu. Sakemm għandna l-okkażjoni, sakemm għadna f'din id-dinja tagħna. Sakemm billi għandna l-opportunità ħanamlu is-sewwa jew ħamlu l-ġid lill-bnedmin kollha u speċjalment il dawk tad-dar tal-fidi. L-istess ħaġa li għallima wkoll Sidna Ġesu, ma' min għandna nagħmlu tjieba? Ma' dawk illi jinsertaw fil-modija tagħna u narfu, nieqfu sabiex nurruhom it-tjieba tal-Alla li aħna nfusna rċivejna minn għand Alla. Luqa 6, vers 27. Ma jiena ngħid li lilkom li qegħdin tisimgħu. Ħobbu l-edewa tagħkom, għamlu l-ġid lil dawk li jobodukom. Għax jekk tagħmlu l-ġid lil dawk li jagħmlukom il-ġid, xi ħlas għandkom? Għax il-medinbin ukoll jagħmlu l-istess. U jekk tisilfu l dawk li minnhom tittamaw li tieħdu lura, xi ħlas ħaqkom għax il-midinbin ukoll jisilfu l-midinbin biex jerġgħu jieħdu daqshekk ieħor. Imma ħobbu l-edewa tagħkom u ċe dawk illi tafru mhux ħajpattulkom il-ġid tagħkom bil-ġid tagħhom. Ħobbu l-edewa tagħkom, għamlu l-ġid, isilfu bla ma tittamaw xejn iżjed. U l-ħlas tagħkom ikun kbir u tkunu u liet Alla l-ogħla. U r-raġuni għalfejn għal dan it-tagħlim stramp? Għaliex għandi nħobb xi ħadd li ma jaħmilniex? Għaliex għandi nitlob għalih? Għaliex għandi nagħmillu l-ġid meta naf li qiegħed jagħmel il-bsaten fir-roti fil-ħajja tiegħi? Għalfejn? Ir-raġuni hija waħda. Għax Alla huwa twajjeb ma' dawk ta' qalbhom jibsa u mal-ħżiera. Ġesu jridha nixbħu lil Alla missierna. Illi Alla b'mod sorprendenti għalli xu Alla twajjeb jagħmel il-ġid anke l dawk li jidaw bih, anke l dawk li jgħidu li ma jeżistix, anke l dawk li ma jaħmluhx, jikkritikawh. Alla jagħmilhom il-ġid. U jibqa' jagħmilhom il-ġid. Jagħtihom in-nifs f'ommhom, jagħtihom is-saħħa, jagħtihom familji, jagħtihom impjieg, jagħtihom intelliġenza biex isegwu l-karriera tagħhom. Alla twajjeb ma' dawk ta' qalbhom jibsa u mal-ħżiena. Kunu mela ħanina bħalma missierkom ukoll huwa ħanin. Temmen f'Alla. Dan huwa Alla il-veru.
Jekk inti verament temmen fih, allura inti trid kif tkellimna dal-aħħar, idu nikkupjaw il-Alla. Idu nimitawh. Idu nsiru nixbħuh aktar u aktar. Meta nagħmlu hekk ħankunu rivoluzzjonarji vera. Ħankunu rivoluzzjonarji. Ħanagħmlu ħoss. Jekk naqgħu għat-tattika tad-dinja, ovvjament, ħankunu magħdudin bħala parti mid-dinja. Waħda mir-raġunijiet l-Alla tagħna dan il-ktieb, il-messaġġ tiegħu, biss Alla. Tawulna biex narfu lil Ġesu bħala s-Sid u Salvatur tagħna. Tawulna wkoll biex narfu, nikkoreġu lil nfusna, nittwidbu bil-kelma tiegħu, nittrenjaw lil nfusna f'ħajja ġusta sabiex il-bniedem tal-Alla ikun komplut, fornut għal kull emil tajjeb. 2 Timotju 3:17. L-Iskrittura mqazza li aħna nivvalutawha aktar minn kull ħaġa oħra mhux biss fil-Knisja tagħna, mhux biss fid-djar tagħna, fil-ħajja kollha tagħna. Hija l-eżes ħaġa li aħna għandna, għalfejn Alla tgħajjilna? Sabiex bija nkunu fornuti, mamra ġifieri, nkunu kapaċi nagħmlu kull emil tajjeb. Dak huwa lan. Għalfejn Alla kellimna, għalfejn Alla wera li jimpurtah minna biex qarribna lehom u hekk kif għandna noqorbu lejh insiru aktar u aktar nixbħuh. It-tjieba tal-Alla. It-tjieba tal-Alla. Kif imissa taffettwana? Apparti li aħna nimitaw il-Alla fit-tjieba tiegħu. It-tjieba tal-Alla messa wkoll tmexxina jew tħajjarna l-indiema. Sew bħala Kristjani, jekk aħna forsi ninsabu birda jew diżubbidjenti, u Alla jibqa' jkun twajjeb miegħek, Alla qed jgħidlek du lejja għax il-ħajja vera hija propjament fija u f'xejn iżjed. Imma anke għal dawk li għadhom mitlufa. Pawlu fir-Rumani 2:4 jgħidilna li jaqgħu qed tmaqdar il-għana, r-rikkezzi ġifier tat-tjieba tiegħu. U tas-sabar tiegħu u tad-dewmien għall-għada u ma tafx li t-tjieba tal-Alla tmexxik għall-indiema. Bħala bniedem rasu stinata li meċċaf balla. Pawlu qed jirraġuna miegħu qed jgħidu isma'. Alla qed juri t-tjieba tiegħu. Għalfejn qed jagħmel hekk. Mhux biex inti taraf li huwa l-awtur tat-tjieba u ddur lejh. Issib il-barka kollha tiegħek fih. Apparti minn hekk it-tjieba tal-Alla wkoll tqanqal fina sens ta' sigurtà. Sens ta' sigurtà. Ngħixu f'dinja inċerta ħafna, vera? Però meta aħna nżommu lil Alla bħala tajjeb kollu tagħna u Alla ma jinbidilx, allura hemmhekk għandna l-aqwa sigurtà. Fil-ktieb ta' Nahum il-profeta naqraw tajjeb il-mulej. Affermazzjoni li tinstema ripetutament. Tajjeb il-mulej. U fortizza fjum ta' dija. U jaf il-dawk li jieħdu kien fih. Jiena nemmen li Alla ta' bilħaq tajjeb miegħi. Ir-reazzjoni tiegħi fil-awċ u fil-kwalunkwe situazzjoni kera li nħabbat wiċċi magħha, jien sħansib ir-refuġju il-kien tiegħi fih. ċaġa li tgħallem jagħmel Asaf. Asaf huwa l-awtur ta' Salm per eccellenza, Salm 73, fejn jirrakkonta il-testimonjanza tiegħu kif tfixkel meta ra li n-nies ħżiena huma b'saħħithom u jikbru, jiffjorixxu, u hu illi mexa bir-rettitudni, mexa skont il-liġi tal-Alla kien maħkus. Kien ikkalpestat, kien mwarrab. U jibda s-san tiegħu b'din l-affermazzjoni tassew Alla u tajjeb ma' Iżrael, ma' dawk li għandhom qalbhom safja. Imbagħad ikompli jispjega xi ġralu u kif imbagħad meta mar fit-tempju tal-Alla fehem it-tmiem tal-ħżiena. Illi Alla jurihom it-tjieba tiegħu u huma jirreżistu, iwebsu qalbhom mela fit-tmiem se ssib. Asaf fehem
illi avolja ma kienx miġġub fuq wiċċ l-dejn, avolja n-nies kienet kontrih. Tassew Alla u tajjeb ma' Iżrael. U kien wieħed membru fost il-poplu tal-Alla, Iżrael. L-istess għandna nagħmlu aħna wkoll. Però fuq kollox, meta nirriflettu fuq il-tjieba tal-Alla, ejjew nirringrazzjaw il-Alla. Nirringrazzjawh. Ma tgħaddix mqar ġurnata waħda li għan nġabar fil-preżenza tal-Alla. Jekk mhux darba, darbtejn, tlieta, inti taf kemm. U ringrazzja l-Alla. Ringrazzjah għal fatt kif minn ġurnata l-oħra għaddina, isostnina, jiggwidana. Salm 136. Is-salm il-kurunella tat-tjieba tal-Alla. Ħansejħilek. Roddu ħajl il-mulej għaxu tajjeb. Għax it-tjieba tiegħu tibqa' għal dejjem. Qatt ma ħad tiġi nieqsa. Roddu ħajl l-Alla fuq l-allat. Għax it-tjieba tiegħu tibqa' għal dejjem. Hawnhekk qed jgħid xi ħaġa importanti ħafna. Kemm hawn nies li jroddu ħajr, però mhux il-Alla. Lill-Madonna, jew il-qaddisin, jew il-dak, jew il-ieħor. Meta inti qed tirrikorri għand xi ħadd ħlief għand Alla l-imbierek il-ħalliq tas-sama u l-art. Qed tagħmel Alla għalik innifsek, Alla żgħir għalik innifsek, idolatrija dik. Għalhekk jgħid hawnhekk roddu ħajl lill-Alla fuq l-allat. Alla suprem li huwa l-fonti ta' kull barka tagħna. Għaliex għandna nroddu l-ħajr u li bl-erf tiegħu għamel smewwiet għax it-tjieba tiegħu tibqa' għal dejjem. U li mexxa l-poplu tiegħu fid-deżert. U d-dinja tagħna raħwa kultant kif inħossu mhux deżert, hija deżert. Għaddej minn deżert. U taf illi m'hawn xejn li jibqa', d-dinja tgħaddi bil-blibiet kollha tagħha, bil-fixfixo kollha tagħha tgħaddi. U jmexxi l-poplu tiegħu mid-deżert għax it-tjieba tiegħu tibqa' għal dejjem. U li ftakarna fl-istat baxx tagħna għax it-tjieba tiegħu tibqa' għal dejjem. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.